Il-Maġistrat Natasha Galja Xiberras, Henry Mizzi u Mark Simjana ħadu l-ġurament tal-ħatra bħala l-imħalfin il-ġodda fil-Qrati Superjuri ta' Malta, dan seħ waqt ċerimonja li tmexxiet mill-President ta' Malta George Vella fil-Palazz Presidenzjali l-Belt. Il-President fakkar lill imħalfin il-ġodda li millum il-qudiem il-ħidma tagħhom se tkun waħda li ġġor magħha ħafna aktar responsabbilta. Bil-ħidma u l-ġudizzju tagħkom se jkomplu jiġu imħarsa drittijiet ta' kull min jinsab f'pajjiżna bla ebda distinzjoni jew preferenzi stqar il-President waqt li fakkarhom li l-ġustizzja trid tkun waħda li ma tħares lejn wiċċ ħadd bla ebda favur jew preġudizzju ta' klassi, razza, reliġjoni jew ġeneru. Matul id-diskors tiegħu il-President Vella qal li l-ġustizzja biex titwettaq kif inhu xieraq titlob ċirkustanzi ta' indipendenza sħiħa minn kull intħil, influenza jew pressjoni esterna. Għaċ-ċerimonja tal-ħatra kienu preżenti il-Prim Ministru Robert Abela, il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard, il-Prim Mħallef Market Kuti u l-Avukat tal-Istat Chris Soler. Waqt iċ-ċerimonja l-President fakkar li wara dawn il-ħatriet prestiġjużi ma nistgħux naġixxu mod waqt il-qadi ta' dmirijietna u mod ieħor waqt l-hekk imsejjaħ ħin privat tagħna. Żied li r-responsabilità, il-professjonalità u l-imparzjalità jridu jinżammu u jidhru dejjem ukoll imkien filwaqt li appella lill-imħalfin il-ġodda sabiex iżommu dejjem u jibżgħu għall-integrità tagħhom.